Austin Burch qed jitlob lill-Gvern għall-għajnuna wara li l-qorti ddeċidiet li ma jistax jibqa' jrabbi 30 kelb u qattusa fid-dar tiegħu. F'kwistjoni mal-ġirien, il-qorti ddeċidiet li Austin jew ineħħi l-annimali jew inkella jmur jgħix band oħra. Imma għandek il-familja inti jgħidulek it-tfal. Sewek. Għax hekk jisu għamlu l-liġi. Għandek it-tfal isma', għandek 4 mill-uliet inti minn 2, minn 4 titnaqqas 2. Imma tnaqqas. Jekk inti ġibtom fid-dinja jibqa' kemm huma tiegħek. Għadha mhux hekk huma dawn. B'kollox Austin għandu 16 kelb u 14 qattusa u lil dawn iħobbhom ħafna. It-tfal. Jien inħobbhom ħafna. Jiena li nħobb lilhom ifisser nħobb kull kelb, kull annimal ta' ifisser. Sortu noroġhom ftit imma ħabba sana ma tistax toroġhom. Alla jilagħbu bil-ballum u mbagħad jifqu għandhom isu nofsija break biex jgħudu n-nifs sakemm neġa' naħsel l-art, u mbagħad neġa' nagħmilhom ilma frisk, wara jibdew jieklu. Austin jgħidilna li ilu jħobb l-annimali sa minn xkunitu. Ħajti minn żmien u kont żgħir, dejjem bl-annimali, meta kont ma' solijiet ifisser kont aqbad wurdin. Jien sa llum għadni, jekk nara wurdina mhux naqtolha, naqbadha u noħroġhom. Imma l-isfida għal Austin illum hija li jsib l-għajnuna mill-Gvern biex ikun jista' jmur jgħix jew jaħdem x'imkien ieħor b'mod li jagħmilha aktar faċli għalih li jibqa' jrabbi l-annimali li tant iħobb. Austin jgħid li mingħajr l-annimali tiegħu ma jgħaddix. Le żgulle. Ma tarax, jagħmel beket niġġieled għad-drittijiet tagħhom. Għad-drittijiet tiegħi biex nibqa' magħhom. Jagħtulhom il-qorti jekk iridu l-qorti għandhom waħda biss. Jekk iridu jinnaħħu kollox u jmurru biex jintutawhom, judu pjaċir, orti għamilhom pjaċir. Li wadbuni l-ħabs. Għax għal Austin l-importanti saħħet l-annimali. Jina pjaċiri mill-qorti jina nirrispetta, ma tuqgħodx tgħidli tara kelb jgħid barra f'dik is-sħana għandu bżonn l-għajnuna ma ntielu xi ħabba l-qorti, żgur intielu.